Dik li kienet l-assa tal-Pulizija tal-Imtarfa nbidlet f'ħabb ieħor għal vittmi ta' vjolenza domestika. F'konferenza tal-aħbarijiet li mmarkat il-ftuħ ta' dan iċ-ċentru intqal li l-ħabb tal-Imtarfa bħal dawk f'Santa Luċija u fir-Raba Tawdex ukoll joffri diversi servizzi ta' appoġġ minn membri tal-Korp tal-Pulizija u minn professjonisti. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li b'dan il-ħabb il-Korp qed jirrikonoxxi evoluzzjoni kbira li għamel. Qal li pajjiżna għandu rata ta' 6 rapporti ta' vjolenza domestika kuljum u l-rapporti minħabba servizz dedikat u aktar professjonali żdiedu b'madwar 70% fi żmien 5 snin u nofs. Indika li dawn il-każijiet għadhom trattati wkoll fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. L-investigazzjonijiet l-aktar dawk serji jsiru minn Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fejn għandek investigative teams, hemmhekk kif ukoll għandek uffiċċju tal-prosekuzzjoni li eventwalment jipproċessa l-każijiet li jmorru l-qorti. Il-Ministru għas-Sigurtà Byron Camilleri irrimarka kemm sar progress f'qasir żmien bi skwadra speċjalizzata tal-Pulizija imħarġa jitfit ma' professjonisti u m'entitajiet oħra bħall-FSWS. Tlaqna minn sitwazzjoni fejn konna nistennew minn pulizija fassa li jkun jifhem f'kollox. Qed naraw li mhux biss il-pulizija ma magħhom ikun hemm ukoll professjonisti oħra mill-FSWS b'servizz ukoll offrut mill-Victim Support Agency illi kollha flimkien minn postijiet bħal dawn aktar umani jistgħu joffru servizz aħjar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg qalet li b'ħabs moderni u attrezzati u kif ukoll b'kampanji kontinwi u b'riformi leġislattivi il-pjaga tal-vjolenza domestika m'għadix moħbija wara l-erba' ħitan ta' djar. Il-ġlieda kontra il-vjolenza domestika hija priorità assoluta għalina. Hija parti wkoll mill-implementazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali kontra il-vjolenza domestika. Ġie notat li l-ħabb tal-Imtarfa joffri ambjent adegwat u privatezza għal vittmi. Jinkludi wkoll kamra fejn it-tfal jistgħu jistennew. Il-professur mill-Università ta' Malta Marcellin Nawdi iddeskrivit il-binja bħala post kalm u li jilqak. Kull min għaddej minn esperjenza ta' violenza domestika jew minn violenza bbażata tal-ġeneru iħossu illi jista' jagħmel rapport. Il-ħabb tal-Imtarfa tiservi wkoll bħala uffiċċju għall-Pulizija tal-Komunità tal-Lokalità.